Għat-tieni sena l-entità governattiva Heritage Malta torganizza villaġġ tal-miliet f'Santirmu fil-Belt Valletta bejn is-Sibt u l-Ħadd li ġejjin mid-9 ta' filgħodu l qudiem. L-ewwel edizzjoni ta' din l-attività saret is-sena l-oħra fejn kienu attendew b'kollox madwar 7,000 persuna. Dan il-villaġġ hu bbażat fuq it-tradizzjonijiet Maltin fil-perjodu tal-festi tal-miliet, inkluż permezz ta' lectures dwar it-tradizzjonijiet lokali u anke kif kien jiġi ċelebrat żmien il-miliet fi żminijiet tal-gwerra. One użar il-post waqt li kienu għat isiru l-aħħar preparamenti għall-attività fejn iltaqa' ma' Mario Camilleri, Principal Officer Events and Logistics ta' Heritage Malta, li għadilna li dak kollu li għandu x'jaqsam mal-miliet bħal stents ta' dikel bil-qastan tal-imbuljuta se jinstab f'dan il-villaġġ tradizzjonali. Minn barra hekk, tenna kif hemm nobli wara din l-attività. Direttiva għandha għan nobli għan li edha il-patrinu tal-eċċellenza tagħha l-President ta' Malta u l-donazzjoni nixbru mitħul ħajmorru għal Malta Common Chest Fund. Għal daw kollha li għandhom xi pettu jixtiequ li jakkumpanjahom f'din l-attività jistgħu jagħmlu dan ukoll.